Il-fidi Kristjana tafferma mill-bidunet l-eżistenza ta' Alla l-Ħallieq. Il-kredu jiena nemmen f'Alla il-Missilies ta' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Minn hemmhekk jibda kollox. Dik hija l-bażi ta' kull twemmin ieħor li għandna. L-eżistenza ta' Alla li huwa etern, li huwa omnipotenti u li bil-qawwa tiegħu mix-xejn ħalaq is-sema u l-art. It-teorija tal-evoluzzjoni hija filosofija alternattiva għat-tagħlim tal-Iskrittura fuq Alla bħala Ħallieq. It-teorija tal-evoluzzjoni hija filosofija illi mill-bidunet telimina lil Alla u tajt kollox, ir-realtà kollha hija magħmula biss mill-materja u forzi materjali. Teorija tal-evoluzzjoni hija filosofija ateistika imlibsa b'libsa ta' parsi xjentifika. U ħafna huma dawk in-nies illi llum jemmnu li l-oriġini tal-univers, l-oriġini tal-ħajja, l-oriġini tal-ħlejjaq ħajjin li hawn madwarna u sansitra l-oriġini tagħna l-bnedmin hija spjegabbli f'termini fiżiċi u forzi għamja tan-natura. Jiena nnifsi meta kont student qed nitgħallem il-bioloġija għalmuni illi aħna u l-annimali l-oħra huma riżultat ta' proċess evoluzzjonarju fuq miljuni ta' snin li bidliet żgħar bil-mod il-mod akkumulaw u aħna annimali ieħor evoluti iktar minn annimali oħra imma essenzjalment annimal bħal oħrajn. U l-ħaġa li għalmuni fil-lezzjoni tal-bioloġija, il-prinċipju, il-mekkanizmu li suppost jispjega kif ħajja sempliċi, għax bħal dak li qallu għaw xi ħajja li hija sempliċi. Imma suppost dan il-mekkanizmu jispjega kif fuq eluf miljuni ta' snin mingħajr direzzjoni, mingħajr ħsieb, mingħajr pjan, b'mod spontanju, b'mod aċċidentali, dik il-ħajja sempliċi tiżviluppa u tevolvi f'ħajja aktar komplikata sakemm fl-aħħar mill-aħħar jasal ukoll il-bniedem. U dan il-prinċipju għall-istudenti jissejjaħ natural selection. Bil-Malti nistgħu ngħidulu l-għażla naturali. Kollox bida meta Charles Darwin ippubblika dan il-ktieb The Origin of Species f'nofs is-seklu 19. U dan il-ktieb stess kien ir-riżultat il-prodott tal-ħsieb tiegħu, tal-esperjenza tiegħu meta għal perjodu ta' 5 snin fuq il-bastiment Ingliż HMS Beagle mar idur fl-Atlantiku u fil-Paċifiku u josserva n-natura. U waħda mill-affarijiet li impressjona ruħu kienet illi fuq il-Gżejjer Galapagos fil-Paċifiku hemm asafar sponsuni illi huma kemm xejn differenti jekk huwa fuq din il-gżira mod, jekk huwa fuq il-gżira l-oħra mod ieħor, jekk huwa fuq il-gżira l-oħra il-munqar huwa eħxen jew irqaq jew aktar differenti. Kollu huma sponsuni imma hemm varjetà kbira bejniethom. U Darwin qal huwa improbabbli illi Alla fil-bidu
ħoloq dawn il-varjetajiet differenti ta' sponsuni tefa' dawn fuq din il-gżira u dawn fuq. Iżjed huwa probabbli illi dawn għandhom antenat komuni illi minnu ħarġu dawn il-varjetajiet kollha. U risposta tiegħi għal din l-osservazzjoni hija sempliċi. Sur Charles Darwin, kellek bżonn tmur fuq il-Galapagos biex tirrealizza illi fost kategorija ta' annimali hemm varjetà kbira. Iva hu minna l-bnedmin qed inħares lejkom. Minnu itwal, minnu iqsar, minnu ikbar, minnu eħxen, minnu għandu kulur ta' xar, minn m'għandu xar, minnu kulur abjad, minn għandu għajneħ ċelesti, minn għandu għandna varjetà kbira. Umbagħad jekk immorru jekk immorru lejn l-Afrikani, jekk immorru lejn l-Aborigini, jekk immorru lejn l-Indjani, kollha għandna fatturi differenti, imma kollha kemm aħna bnedmin. Alla ta' lill-bniedem il-potenzjal ġenetiku illi jkun hemm varjetà enormi. U dan jgħod mhux għalina biss, ħares lejn il-klieb, bil-varjetà klib kbar, klib żgħar, minn bissu foħxhom, minn bissu firqiq, minn forma ta' però kollha kemm huma klib. U l-qtates, il-varjetà tagħhom u l-ġrieden, semmi liema annimal trid u ssib li f'dik il-kategorija partikolari hemm varjazzjoni kbira. U kif tiġi dil-varjazzjoni, għax il-ġenetika meta l-missier u l-om ikollhom offspring, ovvjament jieħu ftit mill-fatturi tommu ftit minn ta' missieru, il-ġins jitħaltu u joħroġ prodott differenti. Huwa possibbli wkoll illi jekk inti tifred kategorija ta' nies minn xulxin popolazzjoni biċċa tpoġġihom f'post u biċċa tpoġġihom f'post jieħdu fattizji partikolari għalihom. Kif għandek l-Afrikani tas-Sab-Saharan Afrika, kif għandhom l-Ewropej, kif għandhom l-Awstraljani, kif għandhom l-Indjani tal-Amerika. Imma kollha kemm aħna bnedmin nibqgħu. U jekk trid illi din id-differenza sejħilha għażla naturali, sejħilha għażla naturali. Imma dik mhix evoluzzjoni. Meta żewġ klieb inistu jkollhom kelb, dik mhix evoluzzjoni. Meta żewġ bnedmin inistu jkollhom bniedem differenti minnhom, dik mhix evoluzzjoni. Dak huwa bniedem ieħor. Imma u sa hawnhekk il-bużullista kollox, li rraġuna Darwin kien hekk. Jekk dawn il-bidliet żgħar li naraw minn ġenerazzjoni għall-oħra fuq perjodu mhux ta' 100 sena ta' laqqas ta' 1000 imma ta' miljuni ta' snin. Min jaf bil-mod il-mod jistgħu jakkumulaw jinbidlu u minn kategorija partikolari ta' annimal inti tola u ssir kategorija ta' annimal differenti. Li minn ħuta tiġi annimal li jgħix fuq l-art. Li annimal li jgħix fuq l-art isir għasfur jibda jtir. Jista' forsi fuq miljuni ta' snin dawn il-bidliet żgħar li nosservaw iwaslu għal din il-bidla? Risposta ċara, kristall, xjentifika hija le. U ngħidha bl-ikbar responsabilità. Għax meta inti għandek pool ta' ġins, għandek ċertu varjetà ta' ġins, immaġinhom qishom boċċi, b'kuluri differenti qegħdin ġo borża. U inti ħallathom kemm trid, għażel li trid minnhom. Imma l-ammont ta' informazzjoni li hemm m'intix iżżida. Sempliċement qed tagħżel minn informazzjoni li diġà qiegħda hemmhekk. Tgħid imma m'hemm xi ħaġa jgħidula mutations. Żgur. Anke l-computer tiegħi jaf xi tfisser il-mutations meta jidħol li xi bug u jħassar li xi programm. Bl-istess mod, l-informazzjoni ġenetika tagħna meta tiġi kkupjata u terġa' tiġi kkupjata jidħlu dawn l-iżbalji ċkejknin. Li ħafna minnhom il-ġisem għandu mekkaniżmu biex ineħħihom imma mhux kollha, allura biż-żmien jakkumulaw. U taf x'jiġibu l-mutations? Jew ma jkollhom l-ebda effett partikolari. Rarament tuk xi vantaġġ imma ħafna drabi tuk il-mart.
li tant naraw minnu aħna bħala tobba. Imma l-mutations mhux iżiduha l-informazzjoni, imma jinaqsuha. Bħal meta għandek ktieb jew essay li xi ħadd jikkupjah u jieħu żball wieħed. U mbagħad dak jiġi kkupjat u jerġa' jieħu żball ieħor. U matul is-snin l-essay oriġinali jitħassar xi ftit. U dik hija sitwazzjoni tal-informazzjoni ġenetika li hemm ġo fina bħala bnedmin u ġo l-ħlejjaq kollha. Il-mutations mhux iżidu imma jnaqsu l-informazzjoni. Ara ħa nagħti eżempju. Ejja ngħid illi jiena għandi bżonn li minn annimali qiegħed jgħix ġol baħar se jevolvi f'annimali ħajjgħix fuq l-art. Waħda mill-affarijiet li jrid jagħmel u fost affarijiet l-oħra li jkabbar riġlejn biex jimxi fuqhom. U għandu bżonn ukoll l-informazzjoni biex il-gills jibdilhom f'pulmun. Tajjeb, allura għandek bżonn skoss informazzjoni biex il-ġisem ikun kapaċi jagħmel dawn l-organi. Irridu nżidu l-informazzjoni. Imma natural selection x'tagħmel? Natural selection sempliċement tagħżel mill-informazzjoni li hemm. Il-mutations inaqsuha. Mela natural selection tixbaħ li l-nifsi qiegħed nimxi hawn fl-istess post. Dik hija natural selection. Qiegħed fuq dan il-pulp tuħaw imma mija sejjer imkien. Ftit il-qudiem, ftit lura, bażikament nibqa' fejn jien. Nista' jien xi darba jekk nibqa' sejjerek nasal saħdejn lino. Tgħid li ma kien dik sija sħiħa, tieni sija sħiħa noqgħod sejjeraw. Jekk jiena qed indur fl-istess ċirku qatt ma ħanasal hemmhekk. Anzi il-mutations jekk xejn jitfawni lura. Allura iż-żmien, il-miljuni ta' snin mhumiex il-ħabib tal-evoluzzjoni mal-għadu tiegħu. Għax aktar ma jgħaddi żmien, l-informazzjoni ġenetika li suppost qiegħda tiżdied biex toħloq annimali aktar komplessi fil-fatt qiegħda tonqos mhix tiżdied. U meta fimt dan il-prinċipju, meta rrealizzajt li dak li kienu għalmuni fil-lezzjoni tal-bioloġija kien tant qarrieqi għalija t-teorija tal-evoluzzjoni waqgħet fuq ruħhom. Dan il-ktieb wieħed mill-aktar kotba li influenzaw l-umanità fl-istorja tagħha huwa l-aktar ktieb qarrieqi u kiddieb li qatt kiteb il-bniedem. Imma d-dinja aċċettatu. Mhux għax huwa xjentifikament sod, imma x'id-dinja riedet xi skuża biex teħles minn Alla l-ħallieq tagħha. U għalhekk li tfal minn meta jkunu għadhom żgħar jindottrinawhom bl-evoluzzjoni bil-miljuni ta' snin u jgħidulhom illi isma' kollox sar waħdu, ir-realtà ta' kollox idin. Dinja il-bniedem irid jeħles minn Alla li ħalqu. Għaliex jekk it-teorija tal-evoluzzjoni hija korretta, jekk il-bniedem huwa riżultat ta' forzi impersonali, il-bniedem ma huwa responsabbli lejn ħadd u ma jħossu obbligat lejn ħadd jekk ħadd m'għamlu. Il-bniedem ma jħossux li għandu xi dejn jew responsabilità jew għandu jkun grat jekk hu kien magħmul minn forzi impersonali. Iva forsi jistaġeb kif ix-xejn b'xi mod sar l-univers u kif it-trapp spontanjament kiteb il-ktieb tal-ħajja u kif forsi impersonali evolvew lilu li huwa personali u kif il-kimiċi weħidhom ħolqu l-emozzjoni tiegħu u kif il-forzi omja tan-natura ħolqu lilu l-bniedem li jara u li huwa intelligenti. Forsi jistaġeb kif univers inkonxju
ħalaq lilu konxju tiegħu innifsu u tal-univers madwaru. Iva, forsi jistaġeb, imma ma jħossux obbligat. U aċċident kozmiku. L-atomi ħabtu ma' xulxin u b'kombinazzjoni ffurmaw il-ħajja u l-bniedem. Imma dik hija lotterija u inti ma tħossokx grat lejn il-fortuna. Inti ssib li wara kollox huwa int il-mexxej tiegħek innifsek. Il-bniedem permezz tal-evoluzzjoni jelimina lil Alla biex jieħu minn fomm Alla il-kliem tal-ewwel kmandament u japplikaha lil nifsu u jgħid jien u il-mulej Alla tiegħi innifsi, jien nagħmel li rrid. Kemm huwa differenti. Messaġġ differenti għandna f'dan il-ktieb illi jibda mhux fil-bidu l-univers, mhux fil-bidu il-bniedem, imma fil-bidu Alla. Alla ħalaq l-univers, Alla ħalaq il-bniedem. U mhux sempliċement ħalaq bniedem bħalma huma l-annimali l-oħra, imma b'mod speċjali fil-bidu Alla ħalaq kollox u l-bniedem ħalqu fuq ix-xbija tiegħu. Bniedem huwa speċjali, huwa differenti għaliex b'xi mod jew ieħor jixbaħ lil Alla, għandu qalb li tħobb, għandu moħħ li jaħseb, għandu xewqat, għandu emozzjonijiet, għandu rieda. Il-bniedem f'dan is-sens jixbaħ lil Alla. Iva, l-bniedem Alla taħ pożizzjoni għolja fil-ħolqien tiegħu. Għamlu biex ikun is-sit tal-kreazzjoni li ħalaq u għallu biex jaħkem fuqha iva taħt pożizzjoni għolja imma taħt jew friġlejn it-tron tal-Alla nnifsu. Għax Alla li ħalqu għallu biex jikmanda evidentament u għandu seta' ogħla minnu. Dawn huma mena żewġ alternattivi. Teorija tal-evoluzzjoni tagħmel mill-bniedem autonomu u il-kap tiegħu innifsu u jikmanda lilu nnifsu u jagħmel dak li jixtiequ mingħajr ħadd ma jindaħallu. Jew inkella dak li tallimna l-Iskrittura li Alla ħalaq il-bniedem u l-bniedem huwa dipendenti u sottomess lejn Alla li taħ il-ħajja. U frankament, m'hemmx mod ieħor kif tgħix. Jew tagħżel wieħed, jew tagħżel ieħor, jew taħseb li inti autonomu u li tagħmel li tixtieq, jew inkella tissottometti ruħek lejn il-ħallieq u s-sit tal-univers. U dan ovvjament ikollu mbagħad effett fuq il-ħajja morali tagħna, fuq l-għażliet li nagħmlu fejn dak li huwa tajjeb, dak li huwa ħażin għalina li nemmnu f'Alla jiddependi fuq x'qal Alla. Mulej, x'inhu tajjeb, xi trid minni u Alla għalinna xi rid minna, għalinna fil-ktieb, għalinna fil-kuxjenza tagħna. U aħna nippruvaw u nfallu wkoll, imma xewqa tagħna hi li nobduh u li nagħmlu r-rieda tiegħu. Imma jekk il-bniedem huwa autonomu, jekk ma hemmx Alla, jekk m'hemmx min jagħti liġi, allura m'hemmx liġi, u jekk m'hemmx liġi, allura m'hemmx dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin, jibqa' biss l-opinjoni ta' kulħadd u x-xewqat ta' kulħadd. U kulħadd jagħmel dak li jixtiequ f'moħħu. Ħannagħtu eżempju. Nitkellmu fuq il-ħajja fil-familja. Għaliex għandu jkun hemm żwieġ? Waħna ngħidu għaliex Alla fil-bidu għamilhom raġel u marra r-raġel ħalli missieru l-ommu jingħaqad ma' martu u tnejn isiru ġisem wieħed u Alla berikhom. U dak huwa l-istituzzjoni ta' żwieġ għalina li nemmlu l-Iskrittura. Imma għal dak li huwa evoluzzjonist li jemmen li Alla ma jeżistix, illi hu jikmanda lilu nnifsu jgħidlek żwieġ. Għaliex għandu jkun hemm żwieġ, min irid jiżżewweġ ħajżżewweġ, min irid imur ipoġġi ma' waħda, imur ipoġġi ma' waħda. X'differenza tagħmel? Kulħadd jagħmel dak li jrid. Għaliex raġel għandu jingħaqad ma' mara waħda? Aħna nemmnu għax hekk qal Alla, Alla ħalaq raġel u mara, mhux raġel u żewġ nisa, raġel u mara u ngħaqdu flimkien. Imma
L-evoluzzjonisti jgħidlek mhux jien nażel, jekk jiena rrid niżżewweġ żewġ nisa jew tlieta, minu sidi, jien nagħmel li nixtieq. Għaliex raġel ma jistax jingħaqad ma' raġel ieħor? Għax Alla ħalaq raġel u mara nemmnu aħna fl-Iskrittura, ma l-bniedem jgħidlek isma' ħin dik l-għażla tiegħi dik ħajti jekk jiena rrid bħala raġel insib il-komunjoni tiegħi fi żwieġ ma' raġel ieħor, int min int biex tikmandani. Għaliex ma jistax jiddivorzja, aħna ngħidu għax Alla jobgħod id-divorzju u dak li għaqqat Alla flimkien ħalli ma jifirdux il-bniedem. Imma l-bniedem li m'għandux lil Alla li jagħmel dak li jrid jgħid isma' jiena nagħmel li nixtieq. Jekk irrid ninaqat ma' mara ninaqat, jekk rrid ninħal minna, minu sidi jien nagħmel li rrid. Għaliex għandu raġel ikun fidil lejn martu u l-mara fidila lejn żewġa? Aħna nemmnu għax Alla qal fil-kmandamenti la tikkommettix adulterju, mal-bniedem jgħid isma' x'tindaħalli x'nagħmel jien fil-ħajja personali tiegħi jekk jiena miżżewweġ u rrid ikolli relazzjoni by the side. X'tindaħalli? Għaliex mara ma tistax tagħmel abort aħna ngħidu għaliex il-bniedem hu maħluq fi xbija Alla, għandu sinifikat, għandu dinjità u Alla jikkmandana biex ma noqtlux. Ma il-bniedem illi huwa s-sit jew innifsu jgħid isma' dak hu ġismi nagħmel bih li rrid. U jekk irrid jiena nagħmel abort, la inti ma tindaħalli la l-istat, ħadd jien nagħmel dak li nixtieq. Ngħidlu imma għandek tarbija ġo fik, u iva jgħidlek mhux naqra ċelloli. Iva, l-bniedem kapaċi ineżża d-dinjità tiegħu innifsu biex jagħmel dak li tixtieq qalbu. Forsi l-aħwa, forsi għalhekk l-Iskrittura tgħid li blaħ jgħid f'qalbu m'hemmx Alla għaliex. Kollha tħassru u għamlu ħażen ta' min jistkerħu m'hemm ħadd li jagħmel it-tajjeb. Jista' jkun li l-bniedem iwarrab lil Alla minn moħħu u minn ħsibijiet u minn qalbu biex ikun jista' jagħmel il-miżrati li jħobb jagħmel. Dik hija r-raġuni vera għall-ateizmu. Il-bniedem irid ineħħi lil Alla minn ħajtu biex hu jkun jista' jagħmel u jgħix skont il-passjonijiet tiegħu. L-aħwa jekk m'hemmx Alla, jekk m'hemmx liġi, m'hemmx ksur ta' liġi, jekk m'hemmx ksur ta' liġi, m'hemmx ġnub, jekk m'hemmx ġnub m'għandniex bżonn Salvatur. ċara biżżejjed. L-ateist Richard Bozart kiteb hekk. Il-Kristjaneżmu messu jkun impenjat favur il-ħolqien kif deskritt fil-Ġenesi. Il-Kristjaneżmu messu jiġġieled bħiltu kollha kontra t-teorija tal-evoluzzjoni. Jidher ċar illi r-raġuni għal-ħajja u l-mewt ta' Ġesu tiddependi fuq l-eżistenza ta' Adam u l-frotta ipprojbita li hu u Eva kielu. Mingħajr id-dnub oriġinali min jeħtieġ il-fidwa? Mingħajr il-waqa ta' Adam f'ħajja ta' dnub li tintemm bil-mewt. Xi skop hemm għall-Kristjaneżmu? Xejn. Mingħajr Adam u mingħajr id-dnub oriġinali Ġesu Kristu jiġi ridott f'raġel b'missjoni fuq pjaneta żbaljata. Richard Bozart, ateist, jara l-affarijiet ħafna aktar ċari milli jarawhom ħafna Kristjani tal-isem. Għax qed jgħid jekk m'hemmx ħolqien, jekk Alla ma ħlaqx lill-bniedem u l-bniedem għamlu responsabbli li jobdieħ u jekk dan Adam qatt ma kien jeżisti u qatt ma waqaf id-dnub, x'ġie jagħmel Ġesu Kristu fuq din id-dinja? Jekk id-dnub ma jeżistix. Mhux biss l-implikazzjonijiet tal-evoluzzjoni, t-teorija tal-evoluzzjoni iwasslu lil hemm anke mill-fidwa u s-salvazzjoni tagħna. Imma jitkellmu ċar dwar
id-destin tal-bniedem. Jekk mhux Alla minna, jekk aħna l-prodott ta' aċċident kosmiku, x'valur għandha l-ħajja tiegħek? X'valur għandha l-ħajja tagħna? Nosservaw mijiet eluf ta' speċi ta' annimali illi llum huma estinti. Għada pitada, ir-razza umana tkun estinta. Jirraġuna l-evoluzzjonist u għandu raġun. U jekk b'xi mod jew ieħor il-bniedem fuq din id-dinja rnexxielu jtawwa l-eżistenza tiegħu hawnhekk għal eluf u miljuni ta' snin. Xjenza taf illi x-xemx qatt tintefa' u qabel ma tintefa' probabbli kif jagħmlu stilat oħra tikber u tibla d-dinja b'kollox fin-nar tagħha. Dak huwa tmiem. U jekk forsi jaħrab minn fuq din is-sistema solari jmur f'sistema oħra l bogħod minn din ix-xemx li ħataħarqu. Xi darba oħra wkoll fl-aħħar mill-aħħar kull kewba trid tintefa' u l-univers irid imut u miegħu imut il-bniedem u t-tama tiegħu. U jekk m'hemmx tama għall-umanità bħala razza, wis inqasem tama għad-destin tal-individwu, tal-uman individwu, li tiġi f'din dinja b'aċċident tgħix 4 ijiem hawnhekk u tindefen. U miegħek tindefen ħajtek u dak ikun it-tmiem kompletament għalik. L-ateista famuż Bertrand Russell kiteb jidher li l-umanità hi riżultat ta' kawżi omja mingħajr ebda pjan u li l-eroiżmu tal-bniedem u l-intensità tal-ħsieb u l-passjoni tiegħu huma inutli biex jippreservaw il-bniedem lil hemm mill-qabar. Tassew, l-edifiċċju ta' kull ma jwettaq il-bniedem inevitabilment jindifen taħt l-irdin ta' univers rovinat. Din hija l-istampa kera li bniedem mingħajr Alla li jemmen fl-evoluzzjoni irid jiffaċċja. Il-bniedem jasal biex jiddispra għax jaf li m'hemmx valur etern, m'hemmx prospetti għal-futur tiegħu. Jiena semmejt din it-taħdita il-qerq u l-krudeltà tat-teorija tal-evoluzzjoni. Hija teorija għarrieqa għax il-filosofija tagħha li tassumi li r-realtà tikkonsisti biss minn forzi materjali u awtomatikament teskludi lil Alla huwa kitba. Meta nara binja naf li hemm arkitettu bennej tgħid li rajtu le. Imma jekk hemm dar xi ħadd bniha, jekk hemm pittura hemm artist, jekk hemm skultura hemm skultur, jekk hemm ktieb hemm ktieb. Jekk hemm il-ħajja hemm xi ħadd ħaj li tal dik il-ħajja. U jekk hemm kreazzjoni, ħbib tiegħi, hemm kreatur. Teorija tal-evoluzzjoni hi għarrieqa tgiddeb dak li aħna nafuh b'mod spontanju l-eżistenza tal-ħallieq. Hija giddieba għaliex ix-xjenza ta' parsi li tagħti prova tal-evoluzzjoni hija giddieba wkoll m'hemmx raġunijiet xjentifiċi validi illi jagħtu prova tal-evoluzzjoni. Hija għarrieqa għaliex anke fid-disprament tagħha, anke fid-disprament illi m'hemm xejn li fir-rovina tal-mewt
u li inti tiġi annihilat dik ukoll hija gidba. Għax ir-realtà hi li meta l-bniedem imut ħajsib li jrid jagħti kont tiegħu innifsu quddiem il-ħalliq tiegħu u t-tmiem tiegħu mhix l-annihilazzjoni li jispiċċa bħalli kieku mhu xejn imma idbatija eterna fl-infern. Dik hija r-realtà. Hija krudila f'ħafna aspetti. Hija krudila għaliex tisraq id-dinjità tal-bniedem. Hija krudila għaliex tbigħat il-bniedem mill-liġi tal-Alla li hija mogħtija għall-ġid tagħna. Hija krudili għax tbigħat il-bniedem minn Alla bħala Salvatur għax tgħidlu li m'hemmx dnub. Hija krudila għaliex tiġħdu minn dik il-ħajja eterna li l-Kreatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu irid jagħti lil dawk kollha li jemmnu fih. Hija krudila fuq kollox għax tisraq minn Ġesu Kristu il-glorja li ħaqqu bħala l-ħalliq u s-Salvatur tagħna. Int jistħoqlokom u lej. Li tilqa' glorja u ġieħ u seta' għax int ħlaqt kollox u bir-rieda tiegħek saru u nħolqu. Amen.